Su iktar ma jibda joqrob żmien is-sajf. Dak li kun jibda jgħid isma' jiena bdejt nipprepara naqra, issa kif kemm insemmu kemm il-darba jiena u inti. L-ideali mhix xi ħaġa ta' ġej is-sajf u nipprepara lih, ma tkun xi ħaġa għaddejja regolari. U allura jkun hemm min jgħidli isma' la jiena qed inħossni li bdejt, però wara ftit żmien weħilt. X'nista' nagħmel? Nista' nagħmellek l-ewwel mistoqsija jien? Kif trid? Għaw ħafna nies, ġili tiġri lili, anka bċajta, jgħidu li pereżempju bil-ġuħ jew bla btejt intetti kol ta' kif, ġili kollok il-ġuħ, ġili qas tkun taf jekk hux ġuħ jew kollok iswa btit xi ħaġa, ġili bit-tnejn. Xi tkun dik? Mela, ħanaqduhom flimkien, tridx. Normalment minkejja li qisu jinħass l-istess feeling, ħanuża dik il-kelma, li tajt ara naħseb bil-ġuħ, stenna naqra bla btejt, qas tkun taf ġieli. Li rridu nagħmlu l-ewwel qabel kollox huwa illi nieħdu tazza jew tnej jew tlieta ilma. Sewwa. Għaliex? Għax jekk jiena naf li pereżempju diġà kilt jew dan is-soltu mhux il-ħin li niekol, tipikament jista' jkun xi wieħed minn dawn l-affarijiet. Jew nervi, jew għax m'għandix nagħmel, tajjeb ħafna nies jgħidulek iktar ma nkun okkupat jew okkupata. Qas naħseb fih il-ikel veru. Prosit tassew. Imma jista' jkun il-lieħe forsi jibda jaqleb naqra t-temp u jkun hemm min jgħidlek meta jibda jiksaħ it-temp jiena iktar jaqbadni ġuħ skont ġifieri l-kelma, ġifieri skont x'kelna qabel, etc. Però jekk aħna xrobna l-ilma, morna nagħmlu xi ħaġa u kważi nsejnieh, tgħid tara naqra jiena pereżempju nofsi għajlu qed kemm kelli ġuħ qas għandi issa, mela fil-verità ma kien ġuħ xejn imma kien aptit. Mela dika number one. Allura jekk dak li jkun irid joqgħod attent kemm jiekol. L-ewwel ħaġa li jagħmel li jixrob l-ilma ħalli jara diġà jekk dik ir-rokna mhijiex. Biex taqta' l-ġuħ ġifieri. Mhux neċessarjament għax inti jista' jkun ġismek. Imma jista' jkun li jkun aċċ fil-verità. Li jkun aċċ. Għax il-feeling huwa simili. L-istess. Eżatt, issa tgħidli jekk għandi ħalqi xott mhix ħanitħawwad ħalqi xott, ma ngħidx għandi l-ġuħ jekk ħalqi xott. Ekku. Jekk ħalqek xott tgħid bil-aċċ. Eżatt. Però ġieli jkollna feelings ta' ġuħ li fil-verità jkunu feelings ta' aċċ. Ġifieri dik ta' min narawha speċjalment iktar ma joqrob is-sajf. Dik interessanti ħafna. Issa, kif semmejna effettu ħafna il-mood, mela jekk bniedem ikun nervuż jew di importanti ħafna ma tantx irqadna l-lejl ta' qabel. Jew inkella għaddejjin minn xi affarijiet fil-ġurnata li huma aktar stressanti mis-soltu. Il-comfort fl-ikel u comfort eating li jduru bl-Ingliż. Ġifieri anke pereżempju stress teżamijiet issa bħalissa jew inkella naqra mdejja u awtomatikament tibda tiftaħ il-friġġa xi biċċa ġobon u jibda ġej it-tirqil. U bħal dejjem irridu noħorġu bis-soluzzjoni għax jinqogħdu ngergru. Mela l-eżamijiet ħajjiġu tajjeb, pereżempju, issa mhux għall-istudenti biss imma anke l-familjari tagħhom ikunu għaddejjem mill-istess ishom ħsibijiet. Ma nafx se nagħmlu. Mela l-ewwel qabel kollox insemmuha ħafna jiena u inti Stef, klirja il-friġis u l-kabords. Jekk inti għandek l-ikel illi taf li ħajjejnek f'dan il-vjaġġ tiegħek, tajjeb hemmhekk inti ħassraħ aktar rasek. Jekk storjajt affarijiet din għal-waqt l-eżami, dik għal-waqt li qed nistudja u jkunu affarijiet ta' zokkor, ma nistgħux nimmaġinaw illi wara ma nitilgħux naqra fil-pis xi ħam żejjed, allura dik number one. It-tieni nett, nżommu lil maħdejna l-ilma kontrarju ta' pereżempju affarijiet oħrajn, bil-Malti ngħidu bot mill-lajn bot mill-qalb. Mela jekk narid nixrob importanti li nkun qed narah. Fuq il-mejda tal-ikel, fuq il-mejda fejn qed nistudja l-uffiċċju, ħalli hemm, ħalli jfakrek biex tieħu l-ilma. Għax kif għedna ħanaqduha ma ta' qabilha dan ħajnaqqas is-sintomi tal-ġuħ. Tnej. Mela, importanti ħafna wkoll għażmin l-eżamijiet, illi pereżempju nitfgħu xi background music soft kif għandkom hawn ġew. Jgħinek biex inti tgħid tisma' qed nikkonċentra, qed naħseb li qed nagħmel u qed jikkalmani. Għax kultant ċertu mużika aktar ittik biex inti tqum minn hemm tiċċaqlaq laqas kun taf x'qed tagħmel, mbagħad tgħid tara naqra illi nofsija suppost jew sija nistudja u ma studjajt xejn. Għax kien moħħni fil-ħaġa. Din tip ta' mużika tikkalmak u tgħinek tkun produttiva. Tajjeb, ma dika semmejna l-ewwel waħda. Ħanaqadlek mal-punt li kont se nibda bih, min jeħel? Tajjeb, ġifieri ngħidu aħna jiena bdejt impoġġi moħħni hemm milli naf jien qed nagħmel li għandi nagħmel, però il-miżien weħel. L-ewwel nett, iktar importanti mill-miżien huma l-qisien. Mela aħna nużaw sempliċi inch tape u ħankejlu idealment dawn it-tliet postijiet partikolari, Stef. Min madwar iż-żokra għal ħofra tad-dar u nkomplu dduru, tajjeb ġifieri ċirkuton, ċirkumferenza tal-waist,
Fil-kas ta' tfajliet, iċ-ċirkonferenza tal-patata u anka l-ola parti ta' waħda mill-koxox. Għalfej waħda mill-koxox. Għax bej koxxa oħra tipikament ikun hemm naqa' diskrepanza. Naqbdu ma' waħda, eżempju ma' tal-lemin, u nkejlu dejjem l-ola parti tal-koxxa tal-lemin. Fil-kas tal-irġiel għax ħafna minnhom ma jkollhomx ixju ta' xaħam żejt madwar il-patata. Tajjeb, inkejlu normalment madwar is-sider. Sewwa. Għax ħafna mill-irġiel ix-xaħam jinġemal aktar fiż-żaq u fis-sider. Ma qed titkellem fuq il-miżuri, jekk pereżempju min beda xi training u ħajkejjel l-ola parti tal-koxxa. Hawnhekk għandna muskolu importanti ħafna l min ikun qed jitrenja s-saqaj. Jiġifieri wkoll nistgħu naraw hemmhekk. Punt mill-aqwa. Allora li ħanamlu ħajkun dan. Illi aħna l-iktar importanti li inkejlu l-ola parti fejn tipikament jinżamm l-iktar xaħam. U daw qed ngħidhom għal min speċifikament jixtieq jonqos mix-xaħam. Għax jekk ngħidu aħna jien naf xi ħadd niexef bħali, irrid tella naqra masil. Ma sax nipretendi li il-koxxa tonqos anzi, ngħid jekk jiena qed nonqos. Għall-miżien, il-miżien mhux ħajonqos jekk tħaddem il-muskoli. Proset. Ġifieri dak każi ieħor għalfejn il-miżien huwa qarriq. Eżatt. U dan nistgħu nagħmlu topic ġurnata nitkellmu fuq u l-miżien kemm hu qarriq għalfejn ħajkun qarriq. Allura aktar importanti mill-miżien huma il-qisien blinch tape li semmejna issa. U għalfejn normalment ċertu nies jeħlu. Ejja ngħidu li jista' jkun li pereżempju qed jieklu kif jiftlilhom. Minkejja li healthy, daqqa ħadd ċertu ammonti, daqqa ma ħadd kważi xejn, daqqa ħadd ħafna. L-ikel healthy xorta rridu naraw li bejwet u ieħor qed niklu kemm suppost, u hemmhekk fi ħajjejna nutritionist jew dietitian. Però żball komuni wkoll ta' min jagħmel l-exercise stiff huwa li jibqa' jagħmel l-istess exercises. U għax jien għandi dal-programm ara u dejjem nimxi miegħu. Isek qed tajt tifel tgħallem it-table tal-1 u tat-2, u sena wara sena, flok ma jitgħallem ta' 3 tal-4, eccetera. Jibqa' jirrepeti tal-1 u tat-2. Inti titevolvi anke il-ġisem jevolvi waħdu. Aħseb wara tkun qed tuħu ħsibu titrenja. Il-ġisem jieħu gost bil-bidla u għandu bżonn il-bidla biex jagħmel progress. Mela aħna rridu nbidlu l-exercises li nagħmlu, kif nagħmluhom, l-speed li nużaw, dak li kun jgħid il-Marelli kemm għandi affarijiet li rid noqgħod attent, għalhekk hemm il-coaches bħalma nutritionist xogħla tagħmilek il-pjan tal-ikel għalik. Il-coach huwa xogħlu li jgħidlek isma' llum ħanagħmlu hekk, dan ħajsiru hekk jurik kif, idur miegħek biex tara li qed tagħmilhom sew u jinkoraġġik u jgħidlek issa nibdlu l-oħra whatever. Mela kulħadd għandu xogħlu. Tajjeb, kellek xi mistoqsija oħra se tfakkarni x'kien semmejt il-qabel il-programm. Kont ħansaqsilek fuq il-karboidrati. Biex nara jekk din hijiex għax ħafna nies jgħidu imma l-karboidrati iħaxnu. Imma l-karboidrati għandna bżonnhom. Kellha ma jkollniex enerġija le? Jew jekk m'għandniex bżonnhom jew min jagħmel xi dieta speċifika mingħajr karboidrati. X'ħan irreplacejaw flokhom biex ikollna l-enerġija. Proset, mela ħanibdew minn hemm ara. Il-karboidrati, il-carbohydrates li jiġu minn affarijiet bħal frott, ħaxix, sa ċertu punt, patata, ross, saġin, u anka f'każ estrem xi donuts. Ekku. Tajjeb li wkoll huma karboidrati għax it-sokkor huwa karboidrati wkoll, dan huwa il-fuel preferut tal-ġisem tagħna. L-aktar li preferi jaħraq huwa lilu. Mela jekk ħajkollu għażla bej il-karboidrati u x-xaħmijiet ħajjaħraq il-karboidrati. Sewwa. U minn hemmhekk ġiet il-mentalità illi jisma' l-ġisem preferi jaħraq il-karboidrati u jien iridu jaħraq ix-xaħmijiet. Mhux aħjar ma ntiħx karboidrati ħalli jaħraq ix-xaħmijiet u l-kelma hija skont. Mhux kulħadd l-istess. Eżatt. Mela hemm każijiet ta' nies illi jgħidulek jiena ħin minn bdejt sistema ta' dieta idealment again fuq parir ta' nutritionist kwalifikata illi fija l-karboidrati mort aħjar. Hemm min jgħidlek minn mindu tajthom daw jew qed nieħu vera ftit mort aħjar. Però b'mod regolari jew b'mod ġenerali il-maġġoranza tagħna xi ftit ikollhom bżonn imqar ta' karboidrati anke għalli rkupru mill-exercise biex jgħinna biex aħna l-għada ikollna biżejjed ammunizzjon, ma nafx munizzjon, skużani, munizzjon għall-exercise biex teżad. Jien pereżempju persuna li għandi bżonnhom il-karboidrati għax tant għandi molol f'ġismi. Prosit. Illi mingħajr karboidrati nistordi. Interessant. U apparti jekk ikollok il-metabolizmu li huwa fast ukoll. Jiġifieri dawk in-nies kollha li jaħarqu ħafna xaħam. Naħseb li għandhom bżonn, le? Apparti il-molol u apparti il-karattru li kollox jgħin kif qed tajjeb inti, il-maġġoranza tagħna isu anka min jagħmel sports regolari, tipikament jibbenefika aktar meta jkun hemm xi karboidrati. Però ntaqgħu ma' ħafna nies li jgħidu li isma' nutritionist tiegħi qalt li jiena nagħmel xi keto diet pereżempju, u sejra tajjeb ħafna, qed inħossni tajba. Bl-Ingliż ngħidu never change a winning course, imma dejjem nieħdu parir
ħalli nkunu nafu x'qegħdin nagħmlu kif suppost. Issa, il-karboidrati kif qed ngħidu, tajjeb, jistgħu jiġu minn estremi differenti. Jekk jiena ħadd donut u jekk jiena ħadd frott, it-tnejn karboidrati. It-tnejn huma deżerti, u wieħed hija deżerta naturali, il-frawli, pereżempju, it-tuffieħ, il-banana, illi dak mimli, vitamini, minerali, eccetera. Id-donut, apparti li aktar xwara li ħatta, ma nafx inti, ma ħafna minn nies jgħidu li isma' jiena meta nieħu donut, isni ma ħadd xejn kważi. Iwa dardarni, għax dik il-ħlewwa kollha ddejjaqni fl-istonku, ma ftit wara jerġa' jaqbadni l-ġuħ. Waqt li bil-frott isni ngħid kil tikla. Ma dik ukoll. Illi vera inti jista' jkun illi għal-mod tal-kelma taħ nivvinta żewġ bananijiet huma ekwivalenti għal donut pereżempju, però waqt illi dawk it-tnejn mimlin vitamini u minerali u ġid ieħor u imlewni, id-donut ma fiha xejn ħlief zokkor, probabbilment terġa' qabadni l-ġuħ u hemm ċans ukoll ħafna minnha jbagħtu minn nervi assoċjat ma' zokkor, isu ċertu irritazzjoni tal-addiction tat-zokkor, speċjalment meta jiġu biex jikkontrollawha jew inaqsuha. Allura, again, dejjem għandi l-għażla jien, nista' ngħid ħanieħu donut l-emmulaw mhux ħataqa' d-dinja, però kemm aħjar il-frott, jew ir-ross, jew il-patata, u kemm hu tajjeb li jkolli anke spazju fil-platt għal daqsxejn fibra, fiber li tiġi idealment mill-ħaxix. Allura l-karboidrati mhux ta' min jibża minnhom, xejn affattu, ta' min jażel minn fejn ħajoħodhom u ta' min jikkontrolla il-porzjon tagħhom. Anke pereżempju sejjer, jien pereżempju ġili kolli training tal-volleyball. Prova nieħu l-karboidrati qabel it-training session. Qed nagħmel satej qabel għax naf li sejra naħarqu. Jiġifieri tħaddem rasek jekk trid inti mbagħad ġismek jeħles minnhom malajr il-karboidrati ippjanhom. Ma nafx hekk qed ngħid. Tagħmel ħafna sens u għandek pari daqsxejn livell ieħor Stef jekk trid. Flok ma toħodhom kollha qabel tista' tieħu nofs qabel il-workout u nofs wara l-workout għal raġuni kif qed ngħidu fost l-oħrajn ħajja għal-recovery biex inti l-għada. Għax għandna l-impressjoni illi wara l-workout nieħdu l-protein. Skonx exercise namlu, tajjeb ġifieri altru bniedem iħaddem il-muscles u altru bniedem mar mixja. L-importanza ħadd inbidel, iktar ma bniedem ħaddem il-muscles, iktar għandu bżonn protein għax dak il-protein jerġa' jibni il-muscle tone, it-toning kif ngħiduha fil-ħajja ta' kuljum, tajjeb allura kruċjali. Imma il-qofol jibqa' dan. Mhux fiex ħin nieklu l-ikel, x'niekol u kemm niekol. Jiena u inti nsemmu ħafna l-fasting, dak vantaġġ ieħor li anzi nibdew nieklu aktar tard, però l-qofol huwa il-kwalità tal-ikel u hawnhekk ħanappella biex kemm jista' jkun dak li jkun jażel ikel organiku u ikel naturali. Naf qegħdin żmien l-elezzjoni ħanaħtaf dan iċ-ċans biex ngħid nappella lil partiti jinċentivaw l-ikel naturali u l-ikel organiku bih ħansolvu ħafna problemi ta' mart, ħafna spejjeż żejda u l-kwalità tal-ħajja ħadd improvja ħafna. Nirringrazzjak ta' dak l-eluq. Nirringrazzjak Matteus, tkun miegħi wkoll fil-ġimgħat li ġejjin, jiena ħnaddi għal waqfa